Il-għodwa tajba li kulħadd jiena Patri Vince Mikannef, Dominikan. Il-funzjoni tiegħi bħalissa hija provinċjali tal-Provinċja tad-Dominikani kemm hawn Malta kif ukoll il-komunità li għandna l-Albanija. Bħalissa provinċjal kif għattilkom li ħossib jiġifieri il-mixja tad-Dominikani hawn Malta u anki taħudna li qegħdin fil-missjoni. Illum aħna Dominikani qegħdin niċċelebraw festa ta' l-om ta' San Dominku tal-fundatur tad-Dominikani, Giovanna Daza, illi kellha 3 subien u 3 subien kienu saċerdoti. San Dominku, il-Beatu Mannes, Dominikan ukoll, u anki Antonio li kien saċerdot dioċesan. Imma llum se niċċelebraw flimkien l-erba ta' matul il-ġimgħa ta' 17 il-ħadd matul is-sena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'din il-bidu tal-Qudiesa ejjew inħarsu lejn anfusna, nħarsu bl-umiltà lejn id-difetti u l-iżbalji tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li kollok tieba il-qajt il-foqra u l-mitimbin mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti mwarba minn kulħadd, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabtek u jwieġeb għaliha mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jitama fik mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma uqaddis. Kattar fuqna l-ħniela tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li għaddi, hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Eżodu. Meta Mosè niżel minn fuq il-muntanja tas-Sinaj biż-żewġ twavel tax-xhieda f'idu u ma kienx jaf li l-ġilda ta' wiċċu kienet tiddi billi kien qorob lejn Alla. U meta Aaron u l-ulied kollha ta' Iżrael raw lil Mosè bil-ġilda ta' wiċċu tiddi, beżgħu jersqu lejh. Iżda Mosè sejħilhom u resqu lejh Aaron u l-kbarat kollha tal-ġemgħa. U Mosè għad ikellimhom. Imbagħad resqu wkoll l-ulied kollha ta' Iżrael, u Mosè ordnalhom kull ma kien qallu l-mulej fuq il-muntanja tas-Sinaj. Meta Mosè temm jitkellem magħhom, għatta wiċċu b'velu. Imma meta kien jidħol quddiem il-mulej biex jitkellem miegħu, Mosè kien ineħħi l-velu sa ma kien joħroġ. Meta mbagħad kien joħroġ, kien jgħid lill-ulied Iżrael kull ma kien ordnalu l-mulej. Meta ulied Iżrael kienu jħarsu lejn Mosè, kienu jarawlu l-ġilda ta' wiċċu tiddi. U Mosè kien jerġa' jqiegħed il-velu ma' wiċċu sa ma jerġa' jidħol jitkellem mal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Qaddisu l-mulej Alla tagħna. Qaddisu l-mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħil il-mulej Alla tagħna. Inxteħtu quddiem mirfes riġlejh għax hu qaddis. Ngħidu flimkien qaddisu l-mulej Alla tagħna. Mosè u Aaron fost il-qassisin tiegħu u Samwel fost dawk li jsejħu ismu. Kienu jsejħu l-mulej u iweġibhom. Ngħidu flimkien qaddisu l-mulej Alla tagħna. F'kolonna ta' sħab kien jitkellem magħhom
kienu jħarsu l-preċetti u l-liġi li tom. Ngħidu flimkien, Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Ollu bit-tifħir lill-mulej Alla tagħna u nxteħtu quddiem l-għolja mqazza tiegħu għax Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Ngħidu flimkien, Qaddis u l-mulej Alla tagħna. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu għal id-dixxipli tiegħu is-saltna ta' smawiet tixbaħ lil teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih u kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smawiet lil wieħed negozjant ifittex ġawar fin meta sab ġawra tiswa ħafna mar bih kull ma kellu u xtara lila. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Din il-silta tal-Vanġelu ta' San Mattew diġà smajnija il-ħadd li għadda fejn Ġesu jitkellem dwar is-saltna u s-saltna ta' Alla ixebbaħa ma' teżor moħbi li wieħed raġel isibu u jkun irid jibqa' bih u għalhekk bih l-għalqa tiegħu. Ġesu jgħidilna li s-saltna ta' smawiet tixbaħ ukoll il-ġawra fina li negozjant isib ibih kull ma għandu biex jibqa' b'dik il-ġawra. Ġesu b'dawn l-aħħar ħdud u anki ġranet qed ikellimna dwar is-saltna u ma jiddejjax li jirrepeti u li jinsisti dwar is-saltna għax hija xi ħaġa importanti għalih. Irid iwassal il-messaġġ illi s-saltna teżisti, illi s-saltna hija issa. Ġesu mhux qed jitkellem fuq is-saltna tal-futur imma s-saltna ta' issa. Difatti għandna 7 paraboli fil-Vanġelu ta' San Mattew li jitkellmu dwar is-saltna. Imma x'inhi din is-saltna? Is-saltna hija ħajja ġdida, ambjent ġdid illi Ġesu ġab fid-dinja. Ambjent ġdid, ħajja ġdida, ħajja ta' paċi, ħajja ta' tranquillità, ħajja ta' ġustizzja, ta' mħabba. Imma naturalment insaqsu ma fejn hi din is-saltna? Qegħdin ngħixu f'dinja ta' gwerer, ta' vjolenza, ta' faqar, ta' inġustizzji, korruzzjoni. Din is-saltna li ġab Kristu fejna. Is-saltna Ġesu introduċiha. Imma mhux jiġifieri hija lesta, ħalla lilna bħala dixxipli tiegħu mamdin immarkati biex inkomplu l-missjoni tiegħu. Mela aħna il-mamudija ma tfissirx ċertifikat, diploma, imma hija responsabilità, impenn qawwi fis-soċjetà tagħna li aħna bħala Knisja inkomplu nibnu din is-saltna. Mhijiex lesta. U għalhekk f'waħda mill-paraboli tiegħu ixebbaħ is-saltna ma' dik l-għalqa fejn il-bidwi żera u miegħu kibret is-sikrana, kibret il-ħaxixa ħażina. Din hija d-dinja tagħna. Jeżisti t-tajjeb hija ma huwa maħnuq mill
ħażen li hawn fid-dinja. Imma din hija kif għidilna fil-parabola tal-lum hija teżor moħbi li aħna rridu nfittxuh u nsibuh. Mhux billi aħna mamdin, mhux billi aħna rċevejna il-griżma tal-isqof, is-sagrament tal-konfirmazzjoni, imma aħna rridu nfittxu din is-saltna. Aħna ninsara responsabbli li nfittxuha u nipprattikawha. Għalhekk ħuti dan huwa l-messaġġ li Kristu qiegħed jagħtina llum. Dina is-saltna hija preżenti, imma aħna rridu nfittxuha. U meta nsibuha ċerti li aħna nagħmlu differenza bejn dan it-teżor, is-saltna ta' Alla, din il-fidi li għandna aħna biex inkomplu nibnu din is-saltna ta' Alla u t-teżori l-oħra li għandna, teżori ta' affarijiet materjali, ta' flus, ta' bini, ta' ġid. Nagħmlu differenza bejn il-ġid spiritwali u l-ġid materjali. Għalhekk nitolbu li aħna wkoll insibu dan it-teżor li wara kollox huwa Kristu, mhux biss ngħidu li nemmnu fi Kristu, imma rridu narfuh u naċċettaw fil-ħajja tagħna u naċċettaw il-missjoni li huwa ħalla fidejna. Jalla aħna nfittxu u nsibu dan it-teżor ħalli mbagħad inkunu nistgħu nipprattikaw fil-ħajja tagħna. Ħuti Alla tagħna id-don kbir tal-fidi. Nitolbuh biex dak li żera fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna jikber u jagħti frott. Ngħidu għalhekk flimkien, wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Għall-Knisja sabiex tgħin lill-bnedmin jiskopru u jgħixu s-sens aħħari tal-ħajja il-mulej Ġesu nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Għall-popli li huma fada ekonomika tajba sabiex il-ġid ta' din l-art li jintemm ma jtellifkomx il-ġid tas-sema li jibqal dejjem nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Għal dawk li tilfu id-don tal-fidi sabiex immexxija mill-Ispiritu Santu jiskopru mill-ġdid is-siġil ta' Alla f'qalbhom nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Għalina biex ma nintilfux wara l-fruwat ta' din id-dinja li tgħaddi imma ngħixu fl-istennija tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja nitolbu. Wettaq mulej il-fidi tagħna fik. Aħna wkoll fiskiet noffru t-talb personali tagħna. U Alla inti l-qawwa tagħna, għatina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema biex fil-mixja tagħna fuq din l-art narfu nagħmlu dejjem dak li trid int sa ma nissieħbu lkoll fil-glorja tiegħek fejn infaħruk u nsebbuk għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqa l-munej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema jaqazzuna fil-ħajja ta' issa u jwasluna fil-għena ta' dejjem Amen. bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l-fuq, Nerfgħuhom lejn il-mulej. niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xira ta' sew mulej Missir Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irrodulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irrodulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek imma lilna jiswinna salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr qasam tali dixxibli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr tali dixxibli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan bit-tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nufrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna mingħand Sidna Ġesu Kristu. Missirna li inti fis-smewwiet,
يتقدس اسمك، تيجي سلطنتك، يكون يتريد كيف في السماء هكذا في الأرض. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم، اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنوهات علينا، لا تدخلنيش في تجريب، إذا أهلسنا بالدنيا. أهلسنا نطلبك ملاي من كل دني، أعطينا في الطيبة والهنينة تياك الباتي في زميننا، باش نكونوا هين سدايا من الذنوب ومهارسة من كل انكويت، أهنا ونستنى ونتماو إلينا والمجيا السالفاتور تاعنا جيسو كريستو. أشتياك السلطنة القوة والجلوريا الدايم. مولاي جيسو كريستو لياك الأبوستل تياك، نهللكم السليم، نعطيكم السليم تياي. لا تهرس لين ذنوبيتنا، إذا هارس لين الفيد تاع الكنيسة تياك. أتياي يسلم العادة اللي انترد فيها، انت اللي تعيش السلطان الديم تديم. آمين. الباتشي تاع المولاي تكون معكم. ومياك كل. أيو ناتو الباتشي لجوجي. معكم. حرف تاعنا لتنحي ذنوبيت الدنيا حنا لينا. حرف تاعنا لتنحي ذنوبيت الدنيا حنا لينا. حرف تاعنا لتنحي ذنوبيت الدنيا أتينا الباتشي. مولاي جيسو كريستو نطلبك اللي طالبينا بالجسم والدم تاعك دمتك سامنا تاعك دانو الحروف تاعنا دانو لنحي ذنوبيت الدنيا حين نحن المستيدنا الذكلى تاع الحروف. مولاي ما يستقليش لتدخل تحت السقف تاعي، ازدايت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament tas-sema li hu t-tifkira għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek. Għamil li dan id-don li hu tawunna bimħabba bla qis ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun iben bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rkollna, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Se nimmeditaw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misterju meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn il-mwiet. Missinna li inti bismewit jitgħadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-munaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina, li tikuni bentijak panna. O Ġesu tijaj affrinna drubitna, ħarisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-rikolla, specialment dak li għandhom bżon tal-rinatija. Fit-tini misterju li konsidraw li l-Ġesu tila is-sema. Missinna li jindi bismawit, jitgħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju li meditaw lil Ġesu li bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missinna li jindi bismawit, jitgħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba' misterju meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħ u bil-ġisem. Missienna li inti bismawit jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgdaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti Omma li tisma' tal-btana, dak li twilet għalina ritubuni ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dlubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna li rwikolna, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misterju nimmeditaw lil Marija li ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missienna li inti bismawit jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgdaflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmijak,
imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, malik sma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Inselmu lil Marija, slima lik Sultana, om ta' ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik li reki ngħidu għaliex aħna turufnati li teba, lilek nitnidu aħna li nibqu nolfu fejdana l-wit ta' dmuħ, jagħmel avukata tagħna, daw għalejna dawk għajnejt jak ta' ħnina, u lina waradana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missinna li indi bismawiet, jitgħades ismek tiġi saltnatek, ikun nitritin kif is-sema il-daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għattihom mulej il-misrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qattal btana. missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li bdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbin, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq li mħabba, itlob għalina, Om tal-aġel, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull ima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nila, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina,
mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-fertana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-der, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-immiltin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn għall-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf Talla li tneħħi dnubit tad-dinja, għafrinna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi dnubit tad-dinja, smana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħi dnubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistoqqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għadija tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija den Verġni, inkunu meħlusin midwejja ta' issa, ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fi taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fossiltajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddejn u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek mill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om Azza, Om Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan bħal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-Brom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħu l-glorju tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kassissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.